tajjeb nilqakom għal dan l-ewwel programm Enerġija Pożittiva li ser jibda jkun mit-tnejn sal-ħadd, jiġifieri kuljum wara l-aħbarijiet. Nistgħu ngħidu li għada ser tkun għalqet ġimgħa minn mindu tnediet uffiċjalment il-kampanja elettorali taż-żewġ partiti politiċi. Però il-Partit Laburista kien l-ewwel partit li nieda l-kampanja tiegħu il-ħin kien is-seba' u nofs ta' filgħodu, it-tnejn filgħodu. Nistgħu ngħidu għalhekk għaddiet ġimgħa. It-tnejn 21 ta' April, ħin is-seba' u nofs ta' filgħodu. Il-kampanja elettorali tal-Partit Laburista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tibda online. Il-Prim Ministru Joseph Muscat fuq Twitter iħabbar l-slogan ta' din il-kampanja elettorali. Nofsija wara jitwitja wkoll il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Iħabbar l-slogan tal-kampanja tal-Partit Nazzjonalista. Jgħid li ser ikun Malta aħjar. Din il-mossa kienet interpretata minn ħafna bħala mossa stimulata mill-paniku. Tant li fl-istess ħin li Simon Busuttil ħabbar l-slogan tal-kampanja elettorali, Chris Said, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, waqt programm fuq l-Istazzjon Nazzjonali, kienet jgħid li l-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista ser tidnieta permezz ta' konferenza tal-aħbarijiet fid-9 ta' filgħodu fid-Dar Ċentrali. Chris Said ma kienx jaf li waqt li qiegħed on air, Simon Busuttil ħabbar l-slogan tal-kampanja. Il-Partit Nazzjonalista kompla l-attivitajiet tiegħu fil-Malju billi l-ewwel masreli tiegħu għamilha fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Laburista għażel li jibda l-kampanja elettorali tiegħu din il-masreli ġewwa l-Birgu. Kif qed intaraw warajja hawn entużjażmu kbir u enerġija pożittiva. Għalina l-Ewropa mhijiex il-bandiera tal-istilel. Għalina l-Ewropa mhijiex il-mappa. L-Ewropa hija li temmen f'setta valuri. Fuq kollox l-ugwaljanza li kull tifel, li kull tifla ta' dan il-pajjiż huma maħluq l-istess irrespettivament mill-kundizzjonijiet li joħloq il-bniedem. Pajjiżna mhuwiex ta' ħadd ieħor. Iżda pajjiżna mhuwiex lanqas tal-passat. Pajjiżna huwa tal-preżent u tal-futur. Pajjiżna lest li jilqa' l-isfidi l-kbar illi għandna quddiemna. Il-poplu qalilna bidlu lil dan il-pajjiż. U aħna sena wara qegħdin hawnhekk u lill-poplu ngħidulu qegħdin inbidluh lil dan il-pajjiż. Qegħdin nibdlulu wiċċu lil dan il-pajjiż. Konna mdorrijin naqraw l-istorja. Issa ħbib tiegħi aħna qegħdin nikdbu l-istorja. U nistidinkom għalhekk biex din l-istorja li ktibna f'din l-ewwel sena tkun biss l-ewwel vers tal-ewwel kapitlu tal-ewwel ktieb fil-ġrajja l-kbira li qatt irridu ngħixu flimkien. It-tieni jum tal-kampanja elettorali għall-Parlament Ewropew beda biż-żjara tal-Ministru Konrad Mizzi fis-suq tal-Birgu. Nisa u anzjani tkellmu miegħu dwar il-miżura ta' traħis fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Taħsbu dwar ir-rossu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Tajjeb. Iktar ma jrossu iktar aħjar. X'kun tista' tagħmel kapriċċju? Jaru, aħjar milli kienu qabel. Fit-tielet jum tal-kampanja elettorali, il-Gvern nieda garanzija għaż-żgħażagħ, proposta li kienet imwiegħda mill-Partit Laburista fl-elezzjoni ġenerali. It-tielet jum tal-kampanja elettorali ikompli b'attività politika taħt it-tinda f'ħal tarxin. Jekk ikun hemm min jiddeċiedi kif inhuwa fid-dritt tiegħu jew tagħha illi ma jmurx jivvota fl-24 ta' Mejju li ġej. Mhux dispjaċir li jkun qed jagħti, jkun qed jagħti pjaċir li l-min ikkastigaħ għal 25 sena sħaħ. Bil-Prim Ministru Joseph Muscat jispjega l-slogan ta' din il-kampanja elettorali. U noqogħdu naqirdulkom, ngħidulkom isma' taf kemm sibna dejn, taf kemm sibna nkwitma wiċċna,
taf kem sibna tħarbit u kollu veru, ma konħiex nku għedin nikdbulkom, dejn sibna, tħarbit sibna, affarijiet rasom l-isfel sibna. Medna jekk niġu nagħmlu hekk lin-nies mhux naqtawlhom qalbhom. U aħna ma rridux naqtaw qalb ħadd. Aħna konna kommessi illi dak kollu li wiedna jitwetta. U minn flok ġejna quddiemkom wednilkom sibna tat-taħwit kollu. Ħudu paċenzja nsew il-programm elettorali ma nagħmlux hemm minn dan għax għandna il-problemi fil-finanzi u dan l-affarijiet m'għamilniex hekk. Minn flok rabbejna kuraġġ ta' sur. Għamilna l-almu tagħna illi hekk hemm bżonn ma norqdux sija billejl ma norqdux kif nudmirna li nagħmlu. Edna hija nieħdu eżempju min-nies biżla ta' dan il-pajjiż illi naraw kif sena waħda biss dan l-inkwiet li daħħalna fi ħadd ieħor indawruh noħorġu minnu u noħolqu aktar xogħol u nkabblu l-ekonomija. Il-ħamis 24 ta' April, il-Prim Ministru Joseph Muscat jagħmel attività taħt it-tinda iż-żejtun. Waqt din l-attività jitkellem l-ekonomista Alfred Mifsud u jgħid li ma jistax jifhem lill-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. U l-figuri li ħareġ il-gvern joħolqu kontradizzjoni fihom il-fushom. Reazzjoni tiegħek kienet li jekk hemm bżonn li jħux elezzjoni fl-ekonomija l-islit tiegħu lill-kap tal-Oppożizzjoni. Kellek xi tender mill-ewwel law? M'hemmx għalfejn tenders inti jilu b'xejn. Illum il-ħames jum tal-kampanja elettorali huwa dak hemm ġiet imnedija sistema li biha ser jkunu qed jitnaqsu l-lista tas-stennija għall-MRIs. Waqt dan il-jum żewġ konferenzi tal-aħbarijiet il-Ministru tas-Saħħa u l-Enerġija Konrad Mizzi flimkien mas-Segretarju Parlamentari Chris Fern ħabbar li l-MRIs ser jibdew isiru fil-privat. Fil-waqt li l-Ministru tal-Ġustizzja u Imbonniċi ħabbar serja ta' inizjattivi sabiex il-qrati isiru aktar effiċjenti. Is-Sibt 26 ta' April, dan kien il-jum li fih tħabbru l-kandidati tal-Partit Laburista. Dawn huma il-Peritlino Bianco, Dr. Alfred Sant, Charlon Guder, Flair Vella, Ivan Grixti, Mirjam Dalli, Peter Cordina, Joseph Kuxkieri, Clint Camilleri, Cyrus Engerer, Marlene Mizzi, Deborah Schembri u Mario Farrugia Borch. It-tnej fil-ħodu kif rajna tnidiet il-kampanja elettorali tal-Partit Laburista. Però il-bieraħ mbagħad tnedew il-kandidati kollha tal-Partit Laburista. Dan sar permezz ta' attività f'Għawdex. U Trisha Falzon kienet fuq il-post. Għadna kif wasalna ġewwa l-gżira Għawdex fejn fi ftit siegħat oħra ser isseħħ il-lonċ uffiċjali ta' 13-il kandidat f'isem il-Partit Laburista għall-Parlament Ewropew li ser tiġi indirizzata mill-Prim Ministru ta' Malta Joseph Muscat. Is-Sibt 26 ta' April. Dan kien il-jum li fih tħabbru l-kandidati tal-Partit Laburista. Dawn huma il-Perit Lino Bianco, Dr. Alfred Sant, Charlon Guder, Flair Vella, Ivan Grixti, Mirjam Dalli, Peter Cordina, Joseph Kuxkieri, Clint Camilleri, Cyrus Engerer, Marlene Mizzi, Deborah Schembri u Mario Farrugia Borch. Sasejna lill-kandidati dwar xi jaħsbu fuq l-slogan tal-Partit Laburista Malta Enerġija Pożittiva. L-slogan Malta Enerġija Pożittiva mhux enerġija biss pożittiva, huma aħna l-koll. Malta Enerġija Pożittiva jissimbolizza dak kollu li għamel dan il-gvern f'din l-ewwel sena u ftit aktar u l-mera għall-futur. Naħseb li dan il-slogan jesprimi preċiż dak li għandu il-Prim Ministru tagħna. Il-Prim Ministru tagħna mimli enerġija u qed jisplodija kull imkien biex joħloq l-impjiegi u opportunitajiet għal kulħadd.
ċertament tiddentifika differenza bejn gvern laburista u partit nazjonalista. Dan il-gvern f'din l-ewwel sena tiegħu wera kemm huwa gvern żagħżugħ, kemm huwa gvern li għandu l-enerġija li jbiddel l-affarijiet tal-aħjar, kemm huwa gvern determinat. L-ewwel aħħar 12 xahar, 13 xahar, urewna l-enerġija kbira li għandu il-Prim Ministru u l-Ministri tiegħu. Il-ħeġġa li għandhom il-kandidati li qed jippreżenta partit laburista. Aħna Pożittivi għandna l-enerġija. Għanna żgħażagħ f'dan il-partit li żgur se nkunu qegħdin naħdmu sabiex iwettqu ta' kollu li wiegħdna. Huwa riflessjoni ta' dak li huwa l-gvern illum, ta' dak li qed jirnexxielu jagħmel il-gvern biex ibiddel lil dan il-pajjiż. Xi ħaġa tajba, xi ħaġa dik l-enerġija, xi ħaġa li tħares lejha lil quddiem. Hija dik l-enerġija li tiġi minn ġewwa, tiġi minn partit li mimli inizjattiva, mimli innovazzjoni. Il-frame of mind biex ngħidlek tal-Prim Ministru illi għandu għall-erba' snin illi fadal. Staqsejnihom ukoll xi tfisser l-Unjoni Ewropea għalihom. L-oqsma kollha li huma ta' interess nazzjonali jien ħanipparteċipa fihom, Malta hija parti mill-Unjoni Ewropea. Importanti ħafna li fil-Parlament Ewropew ikun hemm rappreżentanti tal-poplu Malti Għawċi. Għalija l-Unjoni Ewropea hija qagħda ta' pajjiżi li flimkien jistgħu jagħmlu iktar milli jista' jagħmel pajjiż waħdu. Ħadd ittieħed l-azzjoni kollha biex li lil mill-miżuri ta' awsterità jkun hemm tkabbir ekonomiku biex jerġa' jikber il-ġid fl-Unjoni Ewropea. Għaliex l-interess tagħna huwa l-ewwel u qabel kollox l-interess tal-familji Maltin u Għawċin u rridu li naraw li bl-aħjar mod nirrappreżentaw l-interess tal-familji Maltin u Għawċin li eleġuna fil-Parlament Ewropew. Hija unjoni illi ħaddina futur ġdid għalina. Fejn numru ta' pajjiżi flimkien, jaħdmu flimkien, jikkollaboraw flimkien, jiddiskutu flimkien u jaslu u jippruaw jaslu għall-aqwa ftehimiet bejniethom fl-interess ta' ċittadini Ewropej kollha. U għalhekk hemm bżonn ta' rappreżentanti tajbin, rappreżentanti validi sabiex iwasslu leħen Malta wkoll fl-istituzzjonijiet u fil-Parlament Ewropew. Għalija l-Unjoni Ewropea tfisser għaqda ta' 28 pajjiż illi flimkien ngħinu l-xulxin fejn hemm bżonn naraw li l-pajjiżi tagħna jimxu il-qoddim. Post fejn il-sfidi tista' ddawrhom f'opportunitajiet, fejn tista' semma leħnek, fejn m'hemmx kumpless ta' inferjorità, fejn inti tista' tiddefendi l-pajjiżek ukoll meta tmur kontra l-grupp politiku tiegħek. L-Unjoni Ewropea struttura tajba ħafna, però trid tintuża b'mod aħjar. Xi ħaġa li aħna parti minna inħossuna Maltin imma nħossuna wkoll Ewropej. Għana fl-studio għal dan l-ewwel programm Enerġija Pożittiva għandna lid-deputat kap għall-affarijiet tal-partit, Dr. Toni Abela. Insellimlek. Insellimlek Ramuna Lilek u Semija. Għandna kemm rajna feature fejn rajna it-tnedija tal-kandidati tal-Partit Laburista, 13-il kandidat tal-Partit Laburista, isseħ f'Għawdex. Il-għala intaża l-Għawdex. Jien ma nafx jekk tiftakarx meta konna nedejna l-kampanja elettorali, propju l-attività kienet seret Għawdex. Għall-elezzjoni li għaddiet. Għawdex għalina għandu importanza partikolari u rridu nimmarkaw il-preżenza tagħna mal-ewwel attività biex nippuntwalizzaw l-importanza li għandha din il-gżira u kemm hija għal qalbna. Il-bieraħ stess ħareġ fatt importanti ħafna li Għawdex seta' ingħata trattament preferenzjali mill-Unjoni Ewropea, però il-partit li kien hemm dak iż-żmien fil-gvern kien biss fl-2012 li japplika biex ingħata dan it-trattament preferenzjali. U xorta waħda ma ġiċ mill-qwa talba tagħhom. Il-Partit Laburista li timmarka li Għawdex ser ikollu dan it-trattament preferenzjali. Qed nagħmlu dak kollu possibbli biex inqanqlu l-kummerċ, biex inqanqlu n-negozju u noħolqu l-impjiegi. Jekk il-bambinarijiet fi żmien ftit xhur oħra, dan il-frott nibdew naħżduh. 13-il kandidat, kulħadd minn areas differenti, għandna persuna li kienet mexxej tal-Partit Laburista, għandna avukati, għandna wkoll preżenti membru parlamentari li preżenti membru parlamentari, ġurnalisti li kienu ġurnalisti anke ta' l-istazzjon tal-Partit Laburista, periti. Jiġri għandek firxa vasta ilgħala dawn il-kandidati u kif jintaża l-kandidat. Kif jgħidu ħafna l-Franċiż, id-demokrazija viva la differenza, viva id-differenza. Meta jkollok il-differenza l-varjetà anke f'dik li hija kandidatura, inti qed tagħmel offerta l-elettorat biex ikollu minn fejn jagħżel. Għandna nies li ġejjin minn kull klassi soċjali u kull preparazzjoni tal-ħajja. Allura nies għandhom għandhom l-offerta. Imma il-verità hi ħafna drabi l-aħjar deċiżjoni naħduha fl-aħjar kwalità ta' kandidatura li jista' jkollu l-partit. Meta tqis il-kandidatura tal-Partit Laburista mal-kandidatura tal-Partit Nazzjonalista?
Emma meta titħares lejn iż-żewġ teams li hemm ta' kandidati, it-taħlita qed hemm ukoll fuq żewġ naħat, però hija aktar isa hemm ġejja minn settur partikolari wieħed dik tal-Partit Nazzjonalista, mentri kif għandi kemm spjegajt dik tal-Partit Laburista hija varjata. Ħana mel daqs osservazzjoni żgħira li tirrifletti wkoll anke fuq l-għażla li hemm il-Partit Laburista meta jiġi biex jippreżenta l-kandidati tiegħu. Fuq dik li hija leadership. Leadership tal-Partit Laburista ġiet minn klassi legali. Il-leadership tal-Partit Laburista ġiet minn professjonijiet differenti, tobba, arkitetti, ekonomisti, managers. U din it-tip ta' attitudni minn għażlu nies li ġejjin mill-mixjiet kollha tal-ħajja ma tirriflettix biha, ma nirriflettuhiex biss at the top, imma nirriflettuha wkoll meta nippreżentaw il-kandidati tagħna. Grazzi ħafna ta' din l-intervista. Grazzi lilek. Wasal fi tmiemu dan l-ewwel programm Enerġija Pożittiva. L-appuntament tiegħi huwa għal għada l-istess ħin wara l-aħbarijiet ta' One News. Inselmilkom u l-kumplament tal-lejl tajjeb.